l-20 sena tal-ikirix minn april fuq 1. Ġifit mimu l-proġett From Here We Rise finanzjat mill program tal-Unjoni Ewropea ad-drittijiet ta' ċittadini u l-ugwaljanza. Dan il-proġett li ra' l-kollaborazzjoni ta' tnax il-pajis indirizza diversi sfidi soċjali, ekonomiċi u politiċi li jiffaċjaw il-minoritajiet etniċi, fostom l-immigranti li ġabet li maħħa il-pandemija tal-Covid-19. Dan anke fid-dawl tal-ugwaljanza bejn is sessi sabiex tiġi xprunata l-bidla. Tkellimna mal-persuna li meċċi dan il-proġett li spiegatinna l-anwarajħ. The aim of the project was to explore the impact uh, COVID-19 pandemic had on vulnerable groups. The target group to begin with was uh, migrants, the Roma community, uh, people uh, living in rural areas and LGBT community. Presenti għaldin il-konferenza tal-ahbarijiet kienem fost soħrajn membri min diversi Diet li ġildu għallu għaljanza minn madwar l-Europa l-Europarlamentari Laburista Sajru Sengerer u l-Presidente Meritu Merilu Koleiro Preka.